Nizzelmilkom, mina Marka Kija, bħalissa qiegħed naħdem bħala uffiċjali eżekuttiv fil-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi ta' Djoċesi u nilqakom għal din l-aħħar laqa bi preparazzjoni għal miġja tal-Papa Franġisku fostna, issa pratikament wasal biex jiġi għada filgħodu jkun magħna. U qed nirriflettu matul dawn laqat fuq xiġifieri li nkunu l-koll aħwa. U propju din l-aħħar laqa li qed isseħħ fil-parroċċa tal-Kalkara, ħan nitkellmu fuq l-ospitalità, fuq il-ħlewwa tal-ospitalità. Kif nafu il-tema tal-żjara tal-Papa hija propju meħuda mill-atti, mill-vers tal-atti tal-Apostli fejn il-Maltin laqgħu lil San Pawl biħlewwa li ma bħala. U ħanippruvaw nirriflettu flimkien fuq xiġifieri li aħna nilqgħu li xulxin li aħna ngħixu dan il-valur, din il-virtù tal-ospitalità biħlewwa. Però l-ewwel u qabel kollox tajjeb li nifhmu għax meta aħna nitkellmu fuq ospitalità forsi mill-ewwel naħsbu ma x'għandna nagħmlu, kif għandna nilqgħu. U dik ħanitkellmu fuqha u hija importanti. Imma l-ewwel ħaġa irridu nifhmu li qabel ma nilqgħu il-ħaddieħor aħna milquwajn. Aħna milquwajn minn Alla. Alla jilqana. Jekk ma mhux nifhmu biss jekk ma ngħixux din ir-realtà, jekk ma naċċettawhiex mhux b'moħħna biss imma f'qalbna u nesperjenzawha, ikun diffiċli ħafna jekk mhux impossibbli li nilqgħu il-ħaddieħor. Alla jilqana. L-isem ta' Alla huwa ħnina. Kif fakkarna l-Papa Franġisku dan l-aħħar, Alla qatt ma jgħejja jaħfrinna, jilqana. Forsi aħna nejjew nitolbu din il-maħfra u nersqu leh, ma hu qatt ma jgħejja jilqana. U għalhekk kif qedtilkom, dan huwa l-ewwel punt li xtaqt nagħmel magħkom meta nitkellmu fuq ospitalità fil-Bibja f'sens nisrani, irdu nibdew minn hemm. Nibdew mill-fatt, mir-realtà, mill-aħbar it-tajba li aħna milquwajn minn Alla, b'imħabba totali. Tajb nirriflettu wkoll fuq kif Kristu jgħix l-ospitalità fil-Vanġelu fil-qasir, għax m'għandniex ħafna ħin, mhux beħsibni ndum ħafna, ma interessanti ħafna li fil-Vanġelu Kristu ovvjament jilqa'. Kristu jilqa' lil daw kollha li jixtiequ jiltaqgħu miegħu. Ġifieri hija laqgħa universali, m'hemmx dak nilqgħu u lill-oħra le. Kristu jilqa' lil kulħadd. Mod speċjali, jekk irridu ngħidu hekk, lil dawk li fis-soċjetà tiegħu kienu l-iktar imwarbin u dawk li kellhom esperjenza li mhumiex milquwajn. Kristu laqa' lil dawk ukoll u laqahom b'mod speċjali. Imma interessanti wkoll li Kristu li bentalla ma wkoll bniedem għamel l-esperjenza ta' xi ħadd li kellu bżonn li ħaddieħor jilqgħu. Narawh dieħel għand il-ħbieb tiegħu, Marta u Marija pereżempju. Ġifieri Kristu mhuwiex biss dak li jilqa' imma wkoll dak li hemm bżonn li nilqgħuh. It-tnejn li huma nsibuhom fil-Vanġelu. U din hekk il-karatteristika din il-valur ta' ospitalità mill-bidu net tal-Knisja narawha preżenti fil-komunitajiet insara. Bil-Malti l-ospitalità mhix xi ħaġa u qisu il-fatt li nitkellmu fuqha mhux xi ħaġa li bdiha l-Papa Franġisku, assolutament mhux hekk. Il-valur tal-ospitalità preżenti fil-Bibja kien jgħixha kif edna Ġesu stess fiż-żewġ dimensjonijiet tagħha ta' xi ħadd li jilqa' u ta' xi ħadd li għandu bżonn li nilqgħuh u kienu jgħixuha mill-bidu l-komunitajiet insara. U jekk hemm xi ħaġa hekk trademark, ħanejdula hekk trademark tal-ewwel komunitajiet insara fil-mod ta' kif kienu jgħixu l-ospitalità kien il-fatt li bħal Kristu kienu jilqgħu lil kulħadd iva, imma b'mod speċjali lil dawk li l-iktar huma vulnerabbli, dawk li f'għajnejn is-soċjetà m'għandhomx valur,
Mill-bidunet l-insara kienu jagħtu attenzjoni speċjali lill-foqra, lill-vulnerabbli u nirrepeti lil dawk li fajnejn is-soċjetà, fajnejn l-ekonomija anki ta' dak iż-żmien, forsi ma kellhomx valur. L-insara mill-bidu fehmu li jekk verament iridu jgħixu l-Vanġelu, mela jridu jgħixu l-ospitalità. Interessanti li dan il-valur ta' ospitalità, ġifier konkret ta' ospitalità, mhux hekk ta' farsi biss, il-mod kif kienu jgħinu l ħaddieħor, jilqgħu, jaraw li ħadd ma għandu l-ġuħ. Kienu jorbtuh mal-liturġija, mal-Ewkaristija. Ġifieri ma kienx hemm il-liturġija fuq naħa u qisu dak li nsejħu aħna il-karità fuq in-naħa l-oħra. Kienu jgħixuha fl-istess mument, fl-istess ħin tal-ġurnata u fl-istess post ħafna drabi. Kemm interessanti aħna forsi xi kultant nisseparaw daw iż-żewġ dimensjonijiet tant importanti tal-ħajja nisranija tagħna, qisu fuq naħa għandna l-qudies, il-liturġija, s-sagramenti importantissimi, u fuq in-naħa l-oħra il-karità u kif ħanieħdu ħsieb lill-fqar, il-ġustizzja. Mhumiex naħa oħra, dawn iridu ngħixuhom flimkien u qatt ma nisseparawhom. L-ewwel komunitajiet kienu fehmu għadi. U bil-mod il-mod, mingħajr ma nidħlu fid-dettall, tul l-istorja tal-Kristjaneżmu, din il-karità u dal-mod ta' kif nilqgħu l-oħrajn baqa' jikber sakemm sar biex ngħidu hekk istituzzjonalizzat, issarraf f'istituzzjonijiet, xiġifieri. L-ewwel komunitajiet bil-mod il-mod bdew jikbru sakemm saru kbar. U sakemm saru kbar biżżejjed biex jiftħu sptarijiet, biex jiftħu postijiet fejn jilqgħu il-barranin. Jiġifieri nirrepeti, ma baqgħetx biss azzjoni tal-individwu, saret istituzzjoni. Dawk li aħna llum insejħulhom istituzzjonijiet. Tajjeb, ħanitkellmu ftit iktar mela wara dik il-ħarsa, dik l-introduzzjoni hekk fuq il-Bibja, fuq l-ewwel komunitajiet insara. Għaliex l-ospitalità hija tant importanti. Il-Papa Franġisku hekk fl-ewwel fil-enċiklika tiegħu Fratelli Tutti jgħid li l-ospitalità mhijiex biss hekk xi ħaġa optional, hija propju kejl, x'jiġifieri kejl, standard f'kelma oħra. L-ospitalità, jiġifieri nilqgħux jew le, hija l-standard li bih aħna nistgħu nkejlu il-ħajja personali tagħna, il-ħajja tal-komunitajiet tagħna, nistgħu nkejlu wkoll l-istituzzjonijiet politiċi tagħna. Biex nifhmu x'jiġifieri meta ngħidu kejl, ħannagħti eżempju forsi banali, ma aħna meta għandna l-karozza, ħafna minna għandna l-karozza privata tagħna, noħduha għal VRT darba kull sena, sentej, hemm dawn l-standards, okay, li huma ssetjati fil-liġi u l-karozza biex tkun tajba għal fuq it-triq trid tgħaddi minnhom. Dak huwa standard biex niftehmu. L-ospitalità hija l-istandard tagħna. Biex niftehmu, ħanuża dal-eżempju, hija l-VRT tagħna. Jekk aħna nilqgħu jew le ħajdetermina verament aħniex nimxu fuq il-valuri ta' Kristu, fuq il-passi ta' Kristu u fuq il-valuri tal-Vanġelu. Jgħid il-Papa Franġisku f'din l-enċiklika tant sabiħa Fratelli Tutti. L-inklużjoni jew l-esklużjoni ta' min qed ibati tul it-triq tiddefinixxi l-proġetti kollha tagħna, ekonomiċi, politiċi. Kuljum insubu ruħna quddiem l-għażla li nkunu s-Samaritani it-tajjeb. Jew nkella ninjorawx il dak li għandu bżonn l-għajnuna tagħna. Kuljum għandna għażla. Mela nżommu quddiem għajnejna din l-għażla li kuljum għandna li ħadd iddetermina verament x'inhuma l-valuri tagħna. Ħanieqaf ngħin jew le. Ħanilqa' jew ħanwarrab.
ħanibni l-ħitan jew ħanwaqqa l-ħitan. Ħaniftaħ qalbi jew ħanħallija magħluqa. Interessanti ħafna li l-Papa jgħid li dan l-standard, dan it-test jgħod tal-affarijiet il-kbar, għad-deċiżjonijiet il-kbar fuq livell personali, fuq livell ta' soċjetà, imma wkoll għall-affarijiet iż-żgħar, għall-istanzi, għall-episodji iż-żgħar tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ta' kuljum jgħid il-Papa għandna din l-għażla. Nibnux soċjetà iktar inklużiva jew soċjetà iktar magħluqa. Inkunux aħwa jew le. U fil-fatt il-Papa f'din l-enċiklika stess juża din l-espressjoni. L-istedina li konna qalb miftuħa għad-dinja, qalb miftuħa. U għal darb'oħra l-mudell tagħna mhuwiex żgur jiena, il-mudell tagħna huwa Alla. Huwa Alla li għandu qalb miftuħa għad-dinja kollha. Għax l-imħabba ta' Alla hija universali. Xi tfisser din il-kelma? Tfisser li hija letteralment miftuħa għal kulħadd kif semmejt fil-bidu. Fil-qalb ta' Alla m'hemmx aħna huma kemm inbagħtu minna din. Aħna u huma inbagħtu ħafna minna din. Fuq livell politiku, fuq livell ta' piki anki lokali, fuq livell ta' każini, fuq livell ta' futbol. Jislu nħobbu naqsmu s-soċjetà, l-gruppi f'aħna u huma. Fil-qalb ta' Alla hemm biss aħna. Hemm biss aħna. U allura l-eżempju tagħna huwa Alla, l-eżempju tagħna huwa l-imħabba hija l-imħabba ta' Alla. U din il-qalb hija mingħajr fruntieri, kif jgħid il-Papa stess fi Fratelli Tutti. U l-istedina, u nixtieq nieqaf ftit fuq din l-espressjoni tal-Papa Franġisku, l-istedina hi biex inwessaw il-qalb tagħna. Din l-espressjoni meta qrajt din l-enċiklika laqtitni għaliex għax li nwessa l-qalb timplika li hemm ċertu sforz. Ġifieri aħna l-istedina tagħna hija li letteralment inwessaw l-ispazju tal-qalb tagħna. Jekk ma nagħmlux dan l-isforz, qalbna ħatibqa' żgħira wisq. L-isforz huwa l-istedina hija biex inwessaw din il-qalb. Espressjoni oħra li tista' tgħinna nifhmu x'ġifieri hija li nifhmu li l-qalb tagħna, l-ispazju tagħna jiġbaħ hekk ċirku ta' kumpassjoni. Lil min ħandaħħal f'dak iċ-ċirku? Lil min ħandaħħal f'dan l-ispazju ta' qalbi fejn jiena inħobb? Ħanħalli li xi ħadd hemm barra? Jew nkella tant ħanwessa dan iċ-ċirku ta' kompassjoni, ta' mħabba, ta' ħniena, tant inwessaw li ħadd ma jibqa' barra. Din hija l-istedina, għandna meta nitkellmu fuq ospitalità, fl-aħħar mill-aħħar fejn irridu naslu. Irridu naslu f'punt kif qed qabel fejn ħadd ma jkun hemm barra, fejn ma jkunx hemm iktar huma, inkunu kollha aħna. Li tfisser li kulħadd ikollu spazju f'din il-qalb tiegħi. Li dan iċ-ċirku ta' kumpassjoni ma jillimitax ruħu għall-klikka tiegħi. Kulħadd ikollu spazju f'dan iċ-ċirku. Hija ħolma. Imma l-Papa Franġisku jgħidilna kemm hu tajjeb li noħolmu, għax jekk ma noħolmux, impoġġu bil-qiegħda, naqtaw qalbna u ngħidu hija m'hemmx tagħmel. Il-ħolm għandu jservi ta' motivazzjoni biex nimxu. Forsi qatt mhu se naslu, għax il-kol kemm aħna għandna id-djufijiet tagħna, il-triq mhijiex faċli, imma almenu nimxu. U nimxu lej liema direzzjoni. Nimxu lej din id-direzzjoni tal-ħolma ta' Alla. Din hija l-ħolma ta' Alla, dak li qed niddiskrivi jien. Ħolma fejn fiċ-ċirku ta' qalbi, dan iċ-ċirku ta' kumpassjoni ta' ħnina, joqgħod kulħadd. Kulħadd.
U tajjeb li nsaqsu lil nfusna f'dan il-mument. Jekk nieħdu din l-immaġni ta' din il-qalb u dan iċ-ċirku ta' ħnina, ta' kompassjoni, ta' mħabba, ta' ħajti bħalissa. Min hemm ġewwa u min hemm barra. Jekk nkunu sinċiri ma' nfusna, dejjem ħajkun hemm nies barra sfortunatament. U kull wieħed u waħda minna tajjeb li nsaqsu din il-mistoqsija f'din il-qalb tiegħi. Għal min m'hemmx spazju bħalissa? Min huma dawk in-nies li qegħdin fil-periferija? Periferija ġifieri fit-tarf. Min huma? U jista' jkollna ħafna eżempji. Jista' jkollna ovvjament nies li forsi huma fiżikament il-bogħod. Imma jista' jkun hemm nies li fiżikament joqogħdu ħdejja. Imma għal xi raġuni jew oħra, forsi mħabba preġudizzju, forsi mħabba esperjenza ħażina, m'għandhomx post ġewwa, qegħdin hemm barra. Hekk qegħdin fil-kategorija tal-huma. M'għandhomx post fiċ-ċirku ta' ħnina tiegħi. Nirrepeti tajjeb li kull wieħed u waħda minna jistaqsi dawn il-mistoqsijiet. Għax żgur li n-nies li huma barra miċ-ċirku tiegħi forsi mhumiex barra miċ-ċirku tiegħek. Ovvjament Papa Franġisku isemmi ħafna ħajiltaqa' magħhom ukoll il-barranin, l-immigranti, ir-refuġati, il-foqra. Dawk li letteralment huma bħala kategorija ta' nies, għalkemm niddejja ftit nitkellem fuq kategorija ta' nies, għax in-nies mhux kategorija huma persuni. Imma hemm ċertu gruppi ta' nies nsejħulhom hekk li minħabba il-soċjetà kif inhi strutturata, minħabba il-preġudizzji tagħna, minħabba l-ibussija tal-qalb tagħna, isu bla ma rridu qegħdin fit-tarf tal-soċjetajiet tagħna. U allura għandna nagħmlu sforz biex ninkluduhom. Però hija ma nifukawx fuq dawn il-gruppi biss. Nirrepeti, jista' jkun xi ħadd Malti daqsi u daqshekk li twilet pratikament fit-triq tiegħi, morna l-iskola flimkien, u għal xi raġuni oħra tista' tkun pika kif qed semmejt qabel, pika politika, pika reliġjuża, pika minħabba raġunijiet oħra, din il-persuna jiena ma nsibilix post f'qalbi. Il-periferiji eżistenzjali jgħidilhom il-Papa, forsi kelma tqila ma li tfisser dan. Ġifieri mhux distanza fiżika, imma distanza frott tal-eżistenza. Naħsbu fuq li huma dawn il-periferiji eżistenzjali għalina. U hekk tajjeb li nirriflettu fuq kemm importanti għalina li aħna jkollna dak li bl-Ingliż insejħulu sense of belonging, li jkollna relazzjonijiet li jsostnuna. Il-connections li jagħtuna l-ħajja tal-familja, tal-ħbieb. L-imwarbin fis-soċjetà dawk li huma fil-periferiji, ħafna drabi huma dawk in-nies li m'għandhomx dawn il-connections, li m'għandhomx dan is-sense of belonging. Dawn ħafna drabi huma n-nies li l-Papa Franġisku tant jenfasizza dwarhom li hemm bżonn li ninkluduhom. Mhux li nagħmluhom bħalna, li nirrispettaw id-diversità imma li jkunu parti mis-soċjetà tagħna. U quddiem din l-isfida ngħaddi hekk għal parti oħra ta' din it-taħdita. Forsi ħafna jgħidu imma doffi ma jinx nista' nagħmel. X'nista' nagħmel jiena quddiem nies li huma warbin, nies li forsi huma fqar, ħansolvi l-problema tal-faqar jien, ħansolvi l-problema tal-inġustizzja jien, ħansolvi l-problema ta' tant violenza fid-dinja. Sfortunatament bħalissa għandna quddiem għajnejna din il-violenza, kif x'nista' nagħmel jiena? Jien persuna waħdi. U din hija mistoqsija leġittima.
U l-Papa Franġisku, fil-Enċiklika Fratelli Tutti, b'xi mod jgħid li hemm żewġ estremi li rridu nevitaw. X'inhuma dawn iż-żewġ estremi li rridu nevitaw? Estrem wieħed huwa li naħseb li jiena waħdi nista' nagħmel kollox. Għax mhux vera. L-estrem ieħor li rridu nevitaw hija li nistennew kollox mingħand ħaddieħor. Kollox mingħand il-gvern, jew kollox mingħand l-isqof. Dawn huma żewġ estremi li rridu nevitaw. Jiena għandi responsabilità. Nista' nbiddel kollox jien waħdi? Le. Ma nistax. Imma jiena nista' nagħmel xi ħaġa. Jekk jiena nara sitwazzjoni ta' inġustizzja, l-ewwel nett l-istedina hija li jiena ma nibqax indifferenti u niġi naqgħu nqum. Il-Papa Franġisku jitkellem ħafna fuq kif id-dinja tagħna qiegħda tgħix globalizzazzjoni tal-indifferenza. Tant naraw vjolenza, tant naraw inġustizzja li wara ftit qisu xejn ma jeffettwana. Ovvjament mhix dik it-triq li qed nipproponu aħna. Nara inġustizzja u nagħmel xi ħaġa. Nagħmel xi ħaġa dwarha mill-ftit li nista'. U fejn tidħol l-ospitalità, forsi nista' ngħid imma jiena mhux għax għandi ħafna mezzi allura jiena x'nista' nagħmel, m'għandix xi 3 djar ħanilqa' ir-refuġjati fiha. Min għandu daw ir-riżorsi huwa mistieden li jaqsam daw ir-riżorsi. Però hija ma nifukawx biss fuq il-flus, fuq ir-riżorsi materjali. L-ospitalità iva tissarraf f'dawn l-affarijiet importanti ħafna. Imma l-ospitalità hija wkoll attitudni. Forsi mhux kulħadd għandu l-miljuni il-bank, imma kulħadd għandu il-ħin, waħda mill-iktar riżorsi prezzjużi li għandna, il-ħin. U li nkollu niġru għax ma nistgħux inlaħqu mal-ħin. Allura l-ħin nistgħu nagħtuh il ħaddieħor. Nistgħu aħna naqsmu ftit tal-ħin tagħna ma' xi ħadd li nafu li huwa waħdu, ma' xi ħadd kif semmejt qabel li minħabba forsi l-provenjenza tiegħu, minħabba forsi li ma jitkellimx sew il-lingwa, ma jħossux parti mill-komunità. Ħadd ma jista' jgħid jien mhux sinjur biżżejjed ma nistax naqsam il-ħin tiegħi. Iva, il-ħin kulħadd għandu u kulħadd jista' jaqsam milli għandu mal-oħrajn. Jiġi xi ħadd ikellimni nagħtih l-attenzjoni totali tiegħi. Inkellmu mill-qalb. Anki dik hija ospitalità. Għal darb'oħra l-Papa Franġisku jinsisti ħafna fuq din il-ħaġa. Jgħid anki meta naraw xi tallab fit-triq. Malta ma tantx naraw għalkemm sfortunatament ġieli naraw ukoll. Jgħid iqaf u għati milli għandek għal imma jgħid imma l-importanti mhux tant il-2 euros li ttieħ, li inti ttieqaf ittieħ li jekk għandek biċċa ħobs jew ftit flus, iva, importanti, imma l-iktar importanti li inti tħares f'għajnejh u turih li tħobbu. Tagħtih mill-ħin tiegħek, tagħtih mill-attenzjoni tiegħek. Araw kif il-Papa meta jiltaqa' mal-fqar, jiltaqa' man-nies forsi ftit iktar inwarbin, araw kif iħares lehom. F'dak il-mument qisu għall-Papa l-iktar persuna importanti hija dik. U jiena nimmaġina li għal Ġesu kien l-istess. Jekk qudiemu kellu il-Bartimew li ma jarax u rrid jara, dak il-ħin għalkemm kien ikun imdawwar b'folol ta' nies Ġesu, dak il-ħin l-attenzjoni totali u l-qalb ta' Kristu u ta' Alla kienet kompletament iffukata fuq dak il-persuna. Aħna nilqgħu b'dan il-mod ukoll. Li kull min intaqgħu miegħu u mod speċjali dawk li għandhom esperjenza li huma mwarbin, natuha l-attenzjoni u l-qalb tagħna. U fl-istess ħin,
Mela, jiena nista' nagħmel xi ħaġa, ma nużawx l-iskuża jiena ma nista' nagħmel xejn. Jekk propju m'għandekx affarijiet materjali, għalkemm għandna dejjem neżaminaw kemm verament huwa neċessarju dak li għandna, imma jekk m'għandix ħafna, nista' nagħti mill-ftit tiegħi, u ħafna drabi l-iktar nies ġenerużi fej tidħol l-ospitalità u l-karità in ġenerali huma l-fqar fil-fatt. Nagħti l-attenzjoni tiegħi biex nagħti d-dinjità, nara fid-dinjità ta' kull persuna u fl-istess ħin naraf li ma nistax nagħmel kollox waħdi. U il-fatt li jiena ma nistax nagħmel kollox waħdi anki toħroġ mod sabiħ ħafna u b'mod ċar fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Il-kol nafuha din l-istorja ta' kif dil-persuna flok għamlet bħal levita u saċerdot baqgħu għaddejjin dawk quddiem ir-raġel imġarraf, is-Samaritan waqaf. Tagħmel li kellu mill-ħin tiegħu u mill-affarijiet anki materjali biex il-persuna tħoss aħjar, il-ġrieħi tiegħu ħaħsibhom. Imma mbagħad x'għamel? Mbagħad ħadu flukanda. Jiġifieri rrealizza li da ma jistax jagħmel affarijiet waħdu. Talab l-għajnuna ta' xi ħadd ieħor. U aħna wkoll. Ejjew ma naqgħux kif qed qabel f'waħda miż-żewġ tentazzjonijiet, naħseb li ma nista' nagħmel xejn, allura niddependi ngħid ħalli ħadd ieħor jaħseb. Jew kellha naħseb li nista' nagħmel kollox waħdi. It-tnejn huma żbaljati. Bħas-Samaritan it-tajjeb ejja nagħmel dak li nista' jiena u ma noħroġ mir-responsabilità tiegħi u fl-istess ħin nitlob l-għajnuna tal-komunità, nitlob l-għajnuna tal-istituzzjonijiet. Ma nkunx preżuntus, imma nkun umli biżżejjed biex naraf li waħdi ma nistax nagħmel kollox. Hekk nersaq lejn l-aħħar parti ta' dawn ħsibijiet fuq l-ospitalità. Kif qed l-ospitalità ngħixuha b'diversi modi. Ngħixuha ta' kuljum. L-ospitalità titlob sforz. Ftakru f'dik l-immaġni tal-qalb li trid titwessa, li jien irid inwessaħħa, ħadd mhu se jwessaħħa lija, laqas Alla. Jiena irrid nagħmel dal-isforz biex inwessaħħa, biex ninkludi dawk in-nies li għadhom fuq barra, li għadni nirreferi għalihom bħala huma. U l-ospitalità kultant tkun ippjanata u kultant ma tkunx. Kultant iva ngħid mela jiena f'daw ix-xhur li ġejjin. X'nista' nagħmel biex qalbi inwessaħħa? Biex verament mill dik il-persuna li naf, dak li joqgħod dejja, dawk il-grupp ta' nies, dik il-familja li naf li għandhom bżonn, jew li forsi ma jħossuhomx parti mill-komunità, kif nista' nersaq lihom? U nara x'nista' nagħmel jien ma' ħadd ieħor. Imma kultant l-ospitalità nkunu msejħin ngħixuha mingħajr ma nkunu ppjanajna. Interessanti ħafna li l-Bibja ħafna drabi tippreżentana din it-tip ta' stedina għall-ospitalità. Fejn jien ma nkunx propju ppjanajt li nilqa' ħadd ieħor, Abram li laqal daw 3 irġiel li kienu anġli li kienu għaddejjin minn hemm. U ovvjament l-iktar eżempju li għandna f'moħħna bħalissa huwa ta' San Pawl. In-nies tal-Gżira, in-nies ta' Malta dak iż-żmien meta San Pawl spiċċa hawnhekk fostna, ma kinux ippjanaw li ħajlqgħu San Pawl, ma kinux għamlu xi pjan strateġiku biex jaraw kif ħajlqgħu il-San Pawl. San Pawl spiċċaw ma' sħabu u rrispondow. U rrispondow għal dan il-bżonn mingħajr ma qagħdu jsaqsu ħafna mistoqsijiet. Hemm persuna, hemm grupp ta' persuni, għax San Pawl ma kienx waħdu, għandhom bżonn se nagħmlu. Noqogħdu
nistennew li ħadd ieħor, noqogħdu ma nagħmlu xejn, morru lura d-dar, jew nagħmlu dak li nistgħu. Nafu kif ġabu ruhom il-Maltin ta' dak iż-żmien. Irrispondew kif setgħu. U ovvjament din l-ospitalità fetitilhom grazzja u xmara ta' grazzja li huma stess dak il-ħin qasbiss kienu jobsru. Mela l-ospitalità nippjanawha fis-sens ta' mhux se tiġi waħedha, rridu nagħmlu sforz, irridu naraw neżaminaw il-kuxjenza tagħna u naraw x'nistgħu nagħmlu, ma nistennewx hekk li taqa' mis-sema, u fl-istess ħin inkunu lesti għas-sorpriżi tal-ħajja li meta xi ħadd biex nużaw din l-immaġni jħabbat, aħna niftfulu. U ejjew ma hekk ejjew narfu kemm għandha valur l-ospitalità. L-ospitalità mhijiex hekk xi sentiment fluffy jew xi sentiment qisu bla sugu u bla konsistenza. Palissa tiġini f'moħħi meta jkun hawn daw il-fieri, it-tfal jħobbu jixtru dal-candy floss hekk xi ħaġa, candy floss xi ħaġa tajba imma qisu m'għandix konsistenza, ħelwa ma timlikx bla konsistenza. L-ospitalità għandha konsistenza kbira. U nistgħu ngħidu li fil-fatt hija sinjal ta' reżistenza daqs kemm hi konsistenti. X'jiġifieri? Għal xiex qed nirreżistu meta aħna nuru ospitalità ma' dik u mal-oħra, ma' dawk li mwarbin, ma' dawk li forsi fajnejn is-soċjetà m'għandhomx valur. X'qed nirreżistu? Qed nirreżistu dak li l-Papa Franġisku isejħilha l-kultura tal-iskart. Aħna qed ngħidu le, ma naqbilx ma' soċjetà li tarmi n-nies. Meta aħna nilqgħu lill-imwarbin, lill-foqra, lill-emarġinati, lill-refuġati, qed ngħidu le, nirreżistu. Mhux bl-armi, bl-imħabba. Qed nirreżistu għal soċjetà li ċerti nies qisu ma jimpurtajix minnhom. Aħna qed ngħidu le. We're taking a stand. U reżistenza soda. Nirrepeti, mhux b'ħafna kliem, jew ovvjament mhux bl-armi r-reżistenza, hija reżistenza li hija mibnija fuq l-imħabba. Imma hija reżistenza. Meta xi ħadd li minħabba l-valuri li nagħtu l-valur ekonomiku jew tas-soċjetà, meta xi ħadd qisu nkun inwarrab kważi jsir inviżibbli, inwarbuh, ma rridux narawh. Meta aħna inġibuh fiċ-ċirku tagħna, fiċ-ċirku tal-imħabba, fiċ-ċirku ta' kompassjoni, qed impoġġuh fiċ-ċentru tal-komunitajiet tagħna, tal-ħajja tagħna. Qed ngħidu dil persuna teżisti. Forsi hemm forzi soċjali, ekonomiċi li jridu jwarbu lil persuna, ma jiena qed ngħid le, ma naqbilx. Kif kien jagħmel Kristu. Dawk in-nies dak iż-żmien ħanieħu eżempju, min kien isofri mill-lebra, kienu jwarbuhom. Il-bot mill-lajn, il-bot mill-qalb. Kristu kien iġibhom fin-nofs. U meta aħna nilqgħu hekk qed nagħmlu, dawk li huma viżibbli nagħmluhom viżibbli, npoġġuhom fin-nofs. Mhux talli jsiru parti miċ-ċirku tagħna, talli proprju jsiru fin-nofs. Hija reżistenza kontrakulturali, kontra il-mainstream culture li tivvaluta n-nies skont kemm jistgħu jagħtu kontribut ekonomiku ħafna drabi. U allura hekk din hija l-istedina tiegħi li naħsbu kemm bil-ġesti kbar imma anki żgħar tagħna nistgħu fil-fatt inxandru l-Vanġelu. Dik hija l-istedina. Ngħixu l-Vanġelu u nxandruh. Nagħtu eżempju. Il-qawwa tal-ġesti u l-ġesti tal-ospitalità
il-ġesti tal-ospitalità jistgħu jkunu qawwijin ħafna f'soċjetà bħal tagħna fejn aħna bla ma rridu kultant laqas nindunaw huwa faċli ħafna li nwarbu lil ċertu nies u ninjorawhom. Forsi laqas nirrealizzaw li jeżistu. L-ospitalità tgħid le għal din il-kultura tal-iskart u iva għal kultura tal-laqa kif isejħilha il-Papa Franġisku. Fejn aħna il-kol kemm aħna insibu post fis-soċjetà. Il-kol kemm aħna fil-fatt nirrealizzaw u narfu lil xulxin bħala aħwa. Ejjew ma naqtawx qalbna. Hekk illum tkellimna fuq l-ospitalità, dik l-ospitalità li taraf il-valur u d-dinjità tal-barrani. Il-barrani fil-veru sens tal-kelma, għan nisimgħu ħafna dwar il-barrani żgur f'daw il-jumej li ġejjin, imma l-barrani wkoll li mhux għax għandu passaport barrani, imma tal-grupp liħor, tal-każin liħor. Kulħadd għandu l-valur u d-dinjità li tiġi mill-fatt li aħna l-koll ulied Alla. U għax aħna l-koll ulied, il-koll aħwa. Ejjew ma naqtawx qalbna. Il-koll kemm aħna nistgħu nagħtu l-kontribut tagħna, kbir jew żgħir, u l-ġesti tal-ospitalità, il-ġest konkret, għandu qawwa kbira li tmur lil-lin mill-effett kbir li għandu fuq il-persuna li jiena nilqa'. Imma l-ospitalità kif għadni kemm għedt mhijiex biss xi ħaġa privata, għandha konsegwenzi fuq is-soċjetà. Jekk kulħadd jagħmel sforz biex jilqa' lill-ġar tiegħu, daqqa waħda insiru soċjetà li tilqa'. Imma kulħadd irid jagħmel dan l-isforz. Ejjew nkunu bennejja ta' soċjetà iktar inklużiva, bennejja ta' kultura ġdida, bennejja tal-paċi fil-fatt. Għax jekk jiena nilqa', jekk jiena nsir naf lil-ħija lill-oħti, iċ-ċansi huma li ma nkunx irrid nagħmel vjolenza leħu leha għax nafa, għax narafha bħala oħti. Mela meta jiena nilqa' qed nagħti l-kontribut tiegħi għal paċi wkoll. Ejjew insegwu l-eżempju iva tal-Papa Franġisku, imma fl-aħħar mill-aħħar ejjew insegwu l-eżempju ta' Kristu. Dejjem laqa. Kristu kien dak il-persuna li dejjem jilqa' biħlewwa. Qatt fil-Vanġelu, u nagħlaq b'din il-kelma, qatt fil-Vanġelu ma nsibu lil Kristu ikeċċi. Ikeċċi biss lix-xitan. Imma lin-nies jilqahom. Għamlu x'għamlu, huma minn huma, ġejjin minn fejn ġejjin, Kristu jilqa' biħlewwa. Hekk nistidinkom biex b'dawn il-jiem ta' grazzja fejn ħajkonna magħna lill-Papa li tant jenfasizza din il-kultura tal-laqa fejn ħadd ma jħossu li qiegħed hemmhekk il-barra fejn aħna l-koll nkunu aħwa, ejjew naraw il-ġesti tiegħu dejjem għandhom qawwa kbira u nisimgħu il-kliem tiegħu. U nħallu dan il-kliem li huwa l-kliem tal-Vanġelu jinżel fil-qalb tagħna biex aħna wkoll fil-jiem, fix-xhur, fis-snin li ġejjin fuq livell individwali u fuq livell ta' soċjetà nagħmlu dan l-isforz biex inwessaw il-qlub tagħna. Hekk nirrikmanda li kif qedtilkom biex inkomplu nirriflettu fuq dan fil-jiem li ġejjin inkomplu insegwu fuq il-medja kollha pratikament iż-żjara tal-Papa Franġisku. Grazzi minn qalbi.